Il-konsegwenzi li qed jikkawżaw deċiżjoni ħżiena li qed jittieħdu qed ikomplu jifgaw l-opportunità li tfal jiskopru d-dimensjoni spiritwali jew inkella dak l-element sagru li għandhom fihom li jagħmilhom superjuri għal ħlejja oħra. Din id-dimensjoni spiritwali tal-bniedem qed tingħata importanza kbira fl-iskejl fl-Ingilterra, kemm dawk statali u anke tal-Knisja tant li qed jinħolqu dawk li qed jissejħu prayer spaces jew spazji ta' talb. It-tfal kull meta jħossu l-bżonn li jesprimu lilhom infushom qed ikunu mejjuna jagħmlu dan quddiem Alla bil-kidba u anke l-opieħor li jfakkarhom fl-esperjenzi li għaddejjin minnhom. Allura l-karba tat-tifel u tat-tifla toħroġ qawwija bħal ma naf pereżempju mulej għaliex missieri u ma jistgħux jiftehmu. Ma jxirqilhomx aħjar kemm se ndum waħdi ħadd ma jagħti każi. Karba bħal imma għaliex ħadti lin-nanna, għaliex miet sieħbi fil-klassi. Mistoqsijiet kbar, u aħna mill-ewwel fid-dottrina rridu nagħtuhom ir-risposti. Meta fil-fatt it-tfal mhux risposti jridu għalihom dawn mistoqsijiet. Il-bniedem irid illi xi ħadd ikun miegħu b'dan mistoqsijiet. Fl-aħħar jiem għal 225 persuna bejn għalliema u youth workers attendew għal sessjonijiet ta' tarif fid-dar tal-irtiri tal-Ġiżwiti fir-Rabat fejn 3 Ingliżi qasmu l-esperjenza li għaddew minnha fl-aħħar 6 snin fejn madwar 250,000 tifel u tifla nataw l-opportunità li jsibu fihom infushom dak l-aspett divin li jinsab f'kull bniedem. L-għalliema u l-youth workers ingħataw tarif kif għandhom joħolqu l-ispazji sagri biex it-tfal jesperjenzaw il-preżenza tal-Alla. Mhux paroli, mhux kemm se jispjegaw u jagħmlu diskorsi, ma kemm huma u Alla b'mod personali ħafna. U hemmhekk it-tfal isibu verament is-sens jesperjenzaw lill-Alla il-paċi illi hemm possibbli anka fl-iktar sitwazzjonijiet diffiċli tagħhom. U dal-programm dan hu l-iskop tiegħu illi mhux nibqgħu nkellmuhom fuq Alla, imma nagħtuhom iċ-ċans li jiltaqgħu miegħu. Father Ketkuti qal li l-iskejjel u ċ-ċentri fil-parroċċi li ser joħolqu dawn l-ispazji mhux ser jitħallew weħedhom iżda ser jingħaqdu flimkien f'sistema ta' netwerk anke permezz ta' website biex jitgħallmu joħolqu l-aħjar ċirkustanzi biex it-tfal ikollhom esperjenza spiritwali.